Natukom il-lejla it-tajba u nselmu lilkom il-koll li bħal kull nhar ta' ħadd tinsabu maqudin magħna għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Illum il-5 ħadd tal-għid, iż-żmien qaddis tal-għid miexi ħadd wara l-ieħor u nkomplu din il-mixja tagħna anke mal-liturġija tal-kelma illi f'dawn il-ħdud qiegħda tippreżentalna wkoll id-diskors ta' Ġesu, id-diskors ta' tluq fl-aħħar ikla tiegħu ma' l-Apostli. Llum ukoll inkomplu nisimgħu silta oħra illi ser tiġi infissra lilna minn Patri Martin Cilja MSSP, jiġifieri tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Din iċ-ċelebrazzjoni tibda bil-kant tal-bidu serin flimkien ma' dawk li qed janimaw il-kant hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu inkantaw flimkien ġbartna flimkien mulej. Nagħtu bidu għalhekk u inkantaw anki jekk minn djarna dan l-innu sabiħ tal-ftuħ ta' din il-lezzjon divina. Fl-isem tal-Missieru tal-Liben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Ħuti ejjew, ħalftit ħin impoġġu qalbna hawnhekk biex aħna wkoll f'dan il-jum tal-għid, f'dan il-jiem li fihom il-Knisja tiċċelebra l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, inħallu il-kelma tal-mulej tkompli tkun id-dawl tagħna fil-mixja tagħna lejn is-sema. ħares mulej bimħabba lejn il-Knisja tiegħek miġbura. U għamel li aħna wkoll nirċievu il-kmandament il-kbir biex il-qawmien ta' Kristu mill-imwiet jippenetra fil-profondità ta' qlubna bid-don li hu jagħti lilna. L-imħabba ta' Alla li tissawwab fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu li kien mogħti lilna u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qarri mill-Evanġelu skont San Ġwan. Kif ħareġ Ġuda miċ-ċenaklu, Ġesu qal: bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu nnifsu għad jigglorifika lilu. U dalwaqt jigglorifikah u lidi
Ftit ieħor se ndum magħkom, nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu l-xulxin bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi. Jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Il-kelma tal-mulej. Li kelli tal-bniedem li jisna, li kelli tal-anġli li l-ħnamma, ma minaj li mħabba. Li kelli insirna f'kollox, li kelli namel mirakli ma minaj li mħabba. Kont inkun nixbaw strument stunat, ma niswa xejn, għal xejn, għal xejn. Li mħabba taf tistabar, li mħabba kollha tiba, qatt ma tintefa, qatt ma titkabbar, qatt mi għajjura taf tirrispetta. Li kelli nagħti kull mandi, li kelli inċarċar demmi ma minaj li mħabba, ma niswa xejn, għal xejn, għal xejn. Li mħabba taf tistabar, li mħabba kollha tiba, qatt ma tintefa, qatt ma titkabbar, qatt mi għajjura taf tirrispetta. Ma tfittex ħadd li jaqbel lilha, għaddeni ħadd ma sof qalba. Li mħabba kollha taffer, li mħabba kollox temmen, li mħabba kollha taman. Li mħabba taf tistabar, li mħabba kollha tiba, qatt ma tintefa, qatt ma titkabbar, qatt mi għajjura taf tirrispetta. Ma tfittex ħadd li jaqbel lilha, għaddeni ħadd ma sof qalba. Li mħabba kollox taffer, li mħabba kollox temmen, li mħabba kollox tama u kollox jiġġarrab. Forsi l-iktar kwotazzjoni li toġobni ħafna u li l-erba ikkwota l-Papa hija ta' San Grigor ta' Nizza li jgħid l-akbar dnub li jista' jagħmel il-bniedem jekk ma jgħix bl-enerġija tal-qawmien. L-akbar dnub li jista' jagħmel il-bniedem jekk ma jgħix bl-enerġija tal-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. U aħna qegħdin bħala komunità fi żmien tal-Għid. Jien nibqa' ċassat kemm il-Knisja titlef dil perspettiva. Iż-żmien tal-Għid huwa l-iktar żmien importanti fis-sena liturġika, iktar mir-Randan. Għax huwa żmien eskatoloġiku, huwa żmien li fih aħna suppost induqu ftit suppost. Xiġifieri l-Għid, xiġifieri l-qabar vojt, xiġifieri Kristu r-raj li jfittex in-naċ tiegħu il-mitlufa, ibda minn Pietru, kompli f'Tumas, kompli fid-dixxipli ta' Emmaus, f'Marija ta' Magdala. U r-raj li jfittex huwa r-raj li jagħti ħajtu, tantu hekk
li fin-nofs tal-ħdud tal-għid il-Vanġelu prinċipali huwa ir-raj tajjeb. Efrem tas-Sirja jgħidlu ġejt fittex in-naġa l-mitlufa u meta dort id-dinja kollha u ma stajtx issiba bqajt nieżel ġol infern biex ittellaħħa mill-iktar postijiet profondi. Iva l-Knisja tgħix bin-nifs tal-għid. Fil-fatt il-frott tal-għid huwa dejjem l-ikbar don tal-għid huwa l-Ispirtu Santu, il-mulej li jagħti il-ħajja. U allura l-Knisja f'dan il-ħadd u fil-ħdud li ġejjin terġa' ddaħħalna fil-post tal-intimità. Jekk tagħżel li l-mulej ikun ir-raj tiegħek, jekk tagħżel li tkun in-naġa li tisma' leħnu, il-leħen tar-raj irid jerġa' jidwi fil-profondità tal-qalb. X'jiġifieri tkun dixxiplu tal-mulej Ġesu? X'differenza jagħmillek l-għid fil-ħajja tiegħek? U terġa' ddaħħalna f'diskors li San Ġwan itijunna fit-tul ħafna, żbilanċjat mal-kobor tal-Vanġelu, li jibda dejjem b'ħamis ix-xirka. Meta waslet is-sija tiegħu li jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u li ħabb il-tiegħu li kienu fid-dinja u ħabbhom sal-aħħar. Jiġifieri, il-Grik juża verb partikolari, juża l-verb telos li tfisser li l-ejm tal-ħajja tiegħu telos hija ejm l-iskop ta' ħajtu kienet li jħobb sal-aħħar u li ma setax jħobb iktar minn hekk. This was the maximum li seta' jagħti. Li tkun dixxiplu ta' Ġesu, il-Knisja tagħtina dan id-diskors li tifhmu biss wara l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. L-istudjużi kollha jgħidulu discourse in waves, ishom ġejjin l-imwieġ, l-ewwel jgħid kelma, x'kien taħbad mal-blat terġa' tiġi mewġa oħra, imbagħad mewġa oħra, imbagħad mewġa oħra, u l-ewwel kliem ta' Ġesu fl-aħħar ċena mhux kliem imma huma verbi ta' azzjoni. Qam, neħħa, ħa, rabat, ferra, ħasel, ix-xotta, niżel arkub teħ biex jaħsillek saqajk. Jekk l-immaġi ta' Alla Ġesu li tibiddililna, jekk di ma tfisser xejn fuq Alla, mela għadna ma fimniex l-ABC tal-Vanġelu. U eżattament x'in spiċċa dan il-ġest tant profetiku, tant liturġiku. Tonino Bello jgħid li l-unika libsa liturġika li libes Ġesu kienet il-fardal. Eżattament x'in jispiċċah il-mulej Ġesu jgħid tafu x'għamiltilkom, kif għamilt jien. Tafu għal-biċċa l-oħra? Hekk għamlu intom ukoll. Ġifieri noqogħdu l-ħin kollu bil-buqar naħsu saqaj? Hekk tfisser? Tfisser il-Vanġelu tal-lum. Kif ħabbejtkom jien, hekk ħobbu intom ukoll. Jien tajtkom l-eżempju. Dan huwa diskors intimu ħafna. Fl-Antik Testament insibu lil Ġakob, lil Mosè, lil Ġosuè, il David, il Tobit li qabel ma jmutu jagħmlu diskors twil li jiġbor fih il-ħajja u l-iskop tal-persuna. Farewell discourse jgħidulhom. Dan huwa l-farewell disco sta' Ġesu. Fih bħala waves għandna jinitri il-verità u l-ħajja. Inni daqshekk magħkom u għadkom ma fimtux l-ABC. Jien id-dil jintom il-frijej, min jibqa' fija u jiena fih jagħmel ħafna frott. Min iħobbni iħares kelmti. Tħallux qalbkom titħawwat.
ibqgħu fija. U f'dan id-diskors li jiġi għandna f'imwieġ insibu propju din ir-realtà profonda ta' Ġesu. F'nofs dan id-diskors jingħata il-kmandament il-ġdid, il-kmandament finali, il-kmandament li jiġbor fih il-kmandamenti kollha. Wieħed mill-isbaħ kotba fuq id-dixxipulat Nisrani li kitbu Diedrich Bonhoeffer, The Cost of Discipleship. Jitkellem propju dan il-pastor Luteran martri fit-tieni gwerra dinija, jitkellem propju fuq il-prezz biex tkun Nisrani. U jikkritika l-Knisja Kattolika, għax jgħid aħna fil-Knisja Kattolika nitolbu dejjem di minimum għall-inqas tiġi titqarben darba fis-sena. Ġesu Kristu jitlob dejjem di maximum, jekk trid tiġi warajja mur bih li għandek għatih il-foqra u ejja warajja. Di maximum. L-imħabba titlob dejjem prezz li tagħti ħajtek. In-Nisrani hu xi ħadd aħna għarafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija, jgħid San Ġwan. Aħna għarafna li Alla jħobbna u nemmnu, nowmu, nieħdu n-nifs minn din l-imħabba. Propju min jgħix minn din l-imħabba huwa dak li għadda mill-mewt għal-ħajja. Aħna ninarfu li għaddejna mill-mewt għal-ħajja, jgħid San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 3 għax inħobbu lil ħutna. Din hija l-eredità tal-Mulej Ġesu, dan huwa l-wirt tiegħu, dan hu t-testament tiegħu, din hija l-qalba tal-ħajja tiegħu. Indi hemm taġġibni. Fit-1300s, ma nafx minn minnkom kien hemm, Ġurdien daħal ġol port ta' Ġenova u daħħal il-pesta. Iktar minn kwart il-popolazzjoni tal-Ewropa mietet. Imħabba Ġurdien. Allura jekk Ġurdien kellu l-qawwa li jdaħħal il-mewt, l-imħabba ta' Ġesu Kristu mhix kapaċi iddaħħal il-ħajja f'dinja li għaddejja minn ħafna mewt. Fil-qalba tal-lejt in-Nisrani jekk irid jibqa' fid-dilja, fil-qalba tal-lejt in-Nisrani jekk irid li l-kelma ta' Ġesu tkun il-kelma tar-raj li qed tmexxih, jingħata il-kmandament il-kbir. Kif ħabbejtkom jien. Mhux kemm ħabbejtkom jien, hija differenza tal-ħajja nisranija. Ġesu ma jgħidilniex ħobbuni daqskemm inħobbkom jiena. Ġesu jgħidilna ħobbuni kif ħabbejtkom jiena. Sa dal-mument kien għadu ma mitx fuq is-salib. Il-kmandament il-kbir ta' Ġesu huwa ġdid mhux għax jitkellem fuq l-imħabba. L-Antik Testament kollu hemm kmandamenti ta' mħabba. Dak li huwa uniku u speċifiku tan-Nisrani hija il-mod kif ħabbejtkom jien. In-Nisrani tkun xi ħadd mhux ġast li jħobb. U aħna ma nħobbux fader, ma niġux il-Knisja aħna aħna ma nersux lem, imma aħna l-kulħadd inħobbu nirranġaw. Aħna irriduċejna l-Kristjaneżmu ġast għall-imħabba li hija feeling, inħobbok tħobbni, ma nħobbokx ma tħobbnix. Il-Vanġelu mhux hekk. Eżattament x'inħassilhom saqajhom qalilhom tafu x'għamiltilkom kif għamilt jien, hekk għamlu intom ukoll. Dan hu l-kmandament tiegħi, tħobbu l-xulxin kif ħabbejtkom jien. Din hija żerrija li kull wieħed u waħda minna jekk aħna dixxipli tal-irxoxt mitlubin li waslu. X'inhu dan l-istil ta' Ġesu?
Inħoss li llum din hija l-qalba tal-katekezi tal-lejla. Ovvja, nista' nagħmel 4 ijiem jekk tridu, San Ġwan fl-aħħar jgħid ikun ikteb dak kollu li għandi ngħid, laqas id-dinja kollha ma tesom il-kodba tal-ħajja ta' Ġesu. Jien nieħu 4 punti tal-istil li bih ħabb Ġesu. 1. Il-kompassjoni. Fil-Ġdid Testament għandna verb li aħna mhux dejjem naqraw għax ma nafux il-Grieg, imma huwa l-iktar verb importanti. Kull meta Ġesu jara dbatija, il-verb il-Grieg huwa esplankistein tal-moħħ għax din hija l-password biex titlu l-ġenna. San Pietru di ħajsaqsikom, iktbuha fuq xi karta jew fuq il-mobile. Esplankistein tfisser titċaqlaq minn ġewwa. Qudiem id-dbatija tan-nies, qudiem l-armla ta' najn li kellha t-tifel li mitilha, qudiem il-mara li kienet ilha 18-il sena tarmi d-demm, qudiem Ġajru li jmur jibki għax mititlu t-tifla, qudiem iċ-ċenturjun, qudiem l-ami ta' Ġeriko, qudiem l-10 imġidmin. Ġesu Kristu fil-Vanġelu juża dejjem l-istess verb. Kellu kompassjoni, kompatire bil-Latin il-kelma tfisser to suffer with. U din ħossa importanti ħafna. L-ar ħaġa li jkollu nisrani huwa li jkun indifferenti quddiem id-dbatija tan-nies. Li inti tisma' bwieħed li għandu kanser, tisma' bwieħed li għandu żwieġ imkisser, tisma' bniedem li kellu accident, tisma' b'xi ħadd u inti qisek tgħid ejwa llum kulħadd hekk, llum li inti ma tħoss għal dak li jkun. Jiena kemm inni għawdex waħda mill-affarijiet li verament qed tallimni nkun nisrani hija l-ftit xogħol li għandi ma' ġenituri bit-tfal b'diżabilità. Kull laqgħa li jkolli tħarbat li moħħi. Meta tara ġenituri inkwetati għal tfal b'diżabilità min għandu 2 min għandu 3 tfal b'diżabilità f'familja waħda jeħilbuhom totalment. Il-kompassjoni li inti tħoss għal xi ħadd li qed ibati. Aħna di bid-dinja, aħna minnija hemm tal-Peru ħanejnuhom u iwa ċempillhom naqra għatihom xi ħaġa oħloqt bis-sima. Hemm li ieħor Dun Ġorġ għatih xi ħaġa l-missjoni miskin għat-tfal. Hija mhux ħażina din, hija karità mingħajr kompassjoni, mingħajr involviment li inti tħoss għal xi ħadd. Forsi waħda mill-iktar affarijiet sbieħ li kellu Ġesu iktar milli fejjaq kien iħoss għall-bniedem li jieqaf quddiem id-dbatija tan-nies. Li ma jħalli l-lebda ġieli jwaqqaf purċissjoni nies quddiem persuna waħda. Xi ħaġa li jurina tant b'mod ċar il-Papa Franċesko. Il-kompassjoni. Mingħajr kompassjoni il-Knisja jista' jkollha 100 proġett. Isiru proġetti ta' social workers mhux tal-Knisja. Il-kompassjoni tbiddel kollox. Ġesu Kristu ħabbna f'qies ta' kompassjoni. Il-kontra tal-kompassjoni hija l-indifferenza. It-tieni mod kif ħabbna Ġesu, is-servizz. Ma ġiex biex ikun moqdi, imma ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu. Kif għamilt jien, għamlu intom ukoll. Fl-aħħar ċena kważi jispiċċa rwien. Ineħħi l-libsa ta' fuq u jiġi bil-libsa ta' taħt, jinżel għal-kubteħ, jaqbad is-saqaj, jixxotta. L-xogħol li laqqas il-qaddej ma kien jagħmel, kien jagħmlu biss l-iskjav, id-dulos. San Pietru kien ħajtih daqqa ta' siqma li ġi jaqbaddu saqaj, jew kien jitarrax, ma nafx kellu jiena, jew kien intelligenti. Għax eżatt kien jaħsillu saqaj, edu tafu x'għamiltilkom? Intom li tgħiduli il-mulej, il-kirjos u li mallem ir-rabbi
Mela jekk jiena li vera il-mulej u li mallem ħsiltilkom saqajkom bomba nukleari. Issa hekk għamlu intom wieħed lill-ieħor. Aħna qegħdin f'dinja li ħadd ma jrid iservi lil ħadd, mhux hekk kulħadd irid jisserva. Jekk hemm bżonn inġibuhom mill-Filippini u jekk hemm bżonn inġibuhom ma nafx minn fejn u ngħidu qed inħallsuhom, aħna qegħdin f'dinja li iktar m'għandek flus iktar iservuk, inqas ma tagħmel xejn int. Ġesu Kristu jħossa li l-istil tal-imħabba li biha ħabna hija s-servizz, id-djaknu. Ma tafx hekk tafux li t-tajtil prinċipali tal-Papa huwa servorum Dei, il-qaddej tal-qaddejja ta' Alla. Iktar ma tola fil-Knisja, iktar suppost isservi. Ma ġejx biex inkun moqdi, ġejt biex naqdi u biex nagħti ħajti b'fidwa għall-oħrajn. Dan huwa l-mod, it-tieni mod meta jgħidilna ħobbu kif ħabbejtkom jien, dan huwa t-tieni mod li bih iħobb Ġesu. Tielet mod, kelma tant għażiża għal Papa Franċesko, it-tenerezza, il-ġentilezza. Li aħna nitalmu nkunu ġentili. Kristu jgħidilna ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu imtaqlin u mħabtin u jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Kollox tirbaħ bil-ġentilezza. Aħna fil-Knisja mhux dejjem konna magħrufin għall-ġentilezza. Għandna ftit minna l-qassisin iktar magħrufin għalkemm aħna raffi. Imma l-bniedem ħadd qatt ma rebħu bil-guffaġni. Il-ġentilezza tbiddel kollox di qed nitilfuha aħna, li tkun ġentili, li tagħti widen, li tisma' lill-oħrajn, li tagħti l-ħin. Il-ġentilezza hija don enormi, hija waħda mill-frott tal-Ispirtu. Il-frott tal-Ispirtu ma tjiba, l-ħniena, il-ħlewwa u l-ġentilezza. Kemmu sabiħ li tara persuni, eżempju, tafu li għal-padre tal-Knisja kienet don li kienu jitolbuh regolari li jibku. Il-kompassjoni ġib, meta tara persuna tibki, iżżarmak. Jekk xi ħadd jibda jibki, lilna normalment iżarmana. Għax f'daqqa il-ħin tinduna li l-persuna għandha ġentilezza kbira u fil-kultura tagħna ma tantx jgħallmuna nibku. Niftilu kelli funeral ta' ħija mitħija mit-teta żgħira u ħija għandu tifel li huwa autistic. U konna qegħdin qudiem il-kamra mortwarja u dat-tifel qabad mija jekk miskin. U ġie xi ħadd mill-familja u qallu isma' Liam qallu se toqgħodx tibki ta' qallu be a big boy. U jiena qbadtu l dat tifel hekk dak il-ħin stess u qedlu Liam, it's okay to cry. He was your father. Nidħol ġo sagristija jiena biex immexxi l-qudiesa. U ma kont sew, tmexxi l-funeral ta' ħuk. U jiena ħireġ fil-purċissjoni kien hemm saċerdot. Li qalli dar lejja hekk b'intenzjoni tajba ħafna u qalli issa Martin erħilek mill-emozzjoni. Għax hemm in-nies tittipritka fis-sens issa insa l-emozzjoni. Kien hemm ġenbi superjur tiegħi li qabad li idea u qalli Martin. Da ma kienx jaf ġara qabel sewa mat-tifel qalli jekk tibki, ibki, jaqaf, toqgħodx tinkwita, it's okay. Aħna qegħdin f'kultura li it's okay to cry. Normalment ta' madwarna jgħidulna le, imma hemm ħafna l fejn tibki fid-dinja. Mhux tibki għax inti childish, tibki għax tħoss. Il-Papa Franċisku tant kien jitkellem fuq dan id-don li minnhom jitkellmu il-qaddisin tal-Knisja. San Efrem tas-Sirja meta jgħid fuq il-mamudija jgħid li hemm il-mamudija tad-demm. Hemm il-mamudija tax-xewqa, hemm il-mamudija sagramentali tal-ilma u hemm il-mamudija tad-dmuħ. U jiena ftit ilu għammit
mara ta' 35 sena u eżatt x'kien tfaltila l-ilma tal-Mamudija di qatt ma semat il-Lefrem tas-Sirja żgur, infaqat tibki u l-komunità kollha li konna hemmhekk komunità żgħira kulħadd infaqa jibki. Aħna għandna bżonn, Ġesu kien kapaċi ikollu l-kompassjoni, il-Vanġeli darbtej jgħidulna li beda jibki. Li ben ta' Alla kien bniedem li lilna jurina il-mod kif tħobb hija San Pawl jartikula b'mod ieħor li nibki ma' min jibki u nifraħ ma' min nifraħ. Dak kun nisrani li jkun in sync maċ-ċirkustanzi li jgħixu fihom in-nies. Il-ġentilezza titlob ukoll don ieħor, il-mod kif Ġesu kien iħares lejn il-persuni. Aħna qegħdin f'kultura maħmuġa ħafna. Imqart tiftaħ radio f'nofs ġurnata u tisma' programmi li l-mod kif jitkellmu fuq is-sess, fuq is-sesswalità. Aħna daw qed jidħlu fina minn kull imkien fil-kultura tagħna li nisseparaw ħafna l-sesswalità mill-ġentilezza. Sesswalità bla ġentilezza hija aggressività. In-nisran jibqa' sal-aħħar jipproklama l-ġentilezza. Anka fix już kbar li għandna bħalissa. Ħudu bħalissa nitkellmu f'pajjiżna fuq l-eutanazja. Għal ħafna jekk il-ħajja hemm mitbatija fiha m'għandha valur ta' xejn. U tinduna kif din qiegħda ingrained f'nies li huma tajbin. Li inti tagħmel ftit żmien ma' persuni li tħobb u tuħu ħsiebhom u forsi tikkurhom u forsi dik hija wkoll għad kbir ta' ġentilezza, għad kbir ta' kompassjoni u għad kbir ta' servizz. It-tliet areas prinċipali li kellu Ġesu. U l-aħħar waħda. Ovvja mhux għax hija l-unika waħda daw ma' ftit tal-mod kif iħobbna l-mulej. Il-maħfra. Jekk hemm mod li Ġesu jurina biex nagħmluh aħna wkoll kif għamilt jien, hekk għamlu intom ukoll, hija din id-don kbir li l-qalb tiegħi jiena iktar ħaġa taġġibni f'Ġesu. U iktar ma jkolli nippriedka u iktar ma tistudja u tidħol timmedja ħajda Ġesu, l-iktar li taġġibni jiena hija l-libertà interjuri li kellu. Aħna bħala persuni kondizzjonati ħafna. Il-kultura, l-ambjent, in-nies, Ġesu kellu libertà kbira. Sew meta kollha ġew biex jagħmluh sultan, iddeċida li jitlaqlem. U sew meta kulħadd qallu salbu, iddeċida li huwa li ben Alla u jibqa' jżomm u jemmen dak li hemm fil-qalb tiegħu. Ġesu kellu libertà kbira u meta xi ħadd jaħfer, meta aħna niġu mitlubin biex naħfru, qed niġu mitlubin mhux li nagħmlu xi sforz enormi, imma li nesperjenzaw din il-libertà li aħna maħniex ikkontrollati il-ħin kollu minn dak li jagħmlunna ħaddieħor. Aħna nistgħu nkunu ikbar minn dan. Fil-ħajja hemm żewġ kelmiet bl-Ingliż, aħna we can either react or respond. React kan tikdaqqa tibda tilqali, reactions. Ħafna nies jgħixu ħajjithom koll hemmhekk li tkun nisran tfisser li tirrispondi bil-mod li għallimna nirrispondu il-mulej Ġesu. Kif ħabbejtkom jiena. Intom tafu li daħħat minna mu kapaċi jagħmlu. Intom kapaċi għas-servizz. Aħna kapaċi għal-kompassjoni, aħna kapaċi għal-ġentilezza. Għalhekk dan id-diskors kollu jsir f'weda, f'dat diskors kbir f'dawn il-waves, kif jgħidilhom Raymond Brown li hemm fil-Vanġew ta' San Ġwan, hemm weda kbira għal 10 darbiet. Kważi huma l-kmandamenti l-ġodda, il-mulej wiegħed li ħajati l-Ispiritu Santu. Mingħajr l-Ispiritu Santu dali qed ngħid huwa teorija, kemm toħroġ hemm barra u xi ħadd jobrox lill-karozza u għaddiju l-kompassjoni u għaddiju t-tenerezza. Imma aħna niġu mogħtija xi ħaġa minn ġew. Għalhekk dan isir fiċ-ċenaklu lid-dixxipli. Jekk irridu li hu jkun ir-raj tagħna u jwiegħed li jagħtina l-Ispirtu tiegħu, l-Ispirtu tal-verità, l-Ispirtu li jwassalkom għall-milja ta' dak li jettilkom, li jfakkarkom kollox. L-Ispirtu ta' Alla, għalhekk iż-żmien ta' dawn il-50 ġurnata huwa importanti.
lejt il-kbir tal-mulej, id-don tiegħu hija lejt tal-Ispirtu, hija il-Pentekoste, hija l-miġja, hija dan id-don ta' komunità magħluqa li tirċievi din il-qawwa interjuri. Bl-isbaħ mod li artikula San Pawl, skont jiena hija l-isbaħ lajn li kiteb San Pawl, ir-Rumani 5:5, sempliċi dan. Dan huwa l-lajn li biħter bħullottu jekk tridu kollox, huwa in-number maġiku li mħabba ta' Alla l-agape issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Aħna kull wieħed u waħda minna isna ġarra li Alla jaqbad l-imħabba tiegħu isambit jew isa żejt u jsawwaba fil-ġarra ta' qalbi. U jekk jien il-ġarra ta' qalbi timtela b'din l-imħabba ta' Alla, allura nkun nista' nħobb bħal Alla. Allura dal-kmandament li għalina huwa tqil ikun jista' jiġi mejx b'mod ieħor. San Pawl jartikula bil-bniedem il-qadim u l-bniedem il-ġdid. Il-bniedem il-qadim tiegħi jew il-bniedem il-ġdid. Li skont San Pawl hemm il-frott ta' dan il-bniedem il-qadim li huma lejra, l-inġustizzja, iż-żina, jew il-frott tal-bniedem il-ġdid li huma tjieba, l-ħniena, il-ħlewwa, is-sabar. Tant ġibni l-Knisja li meta tiġi biex tagħmel qaddis ma tikkalkulax tant il-kariżmi tiegħu, imma tikkalkula il-frott tal-Ispirtu tiegħu. Għax jekk fija hemm il-frott tal-Ispirtu, allura fija hemm l-imħabba tal-Alla. U din hija testimonjanza, mhux ta' bxejn li meta ġie l-Papa Franċisku hawnhekk f'dan is-santwarju qal li l-Knisja trid tevanġelizza. Ġesu llum jgħidilna kif nevanġelizzaw. Ġesu jgħidilna minn dan jarfu li intom id-dixxipli tiegħi. Mill-istil tal-imħabba li jkun hemm bejnietkom. Tuħu gost ħafna smajt id-diskors jagħmel il-Papa dalodu li l-ħin kollu qed jinsisti fuq punt li huwa vera importanti, l-unità. L-unità tal-Knisja li biex nevanġelizzaw hemm barra aħna bejnietna irdu nkunu ħaġa waħda. Dak huwa l-ikbar don tal-Ispirtu u l-iktar ħaġa fraġli li aħna għandna. L-aħħar kelma. Jekk Ġurdin li daħal ġodajsa kien kapaċi jdaħħal il-Black Dead, allura aħna bl-injection tal-Ispirtu Santu bil-mulej li jagħti l-ħajja mhux kapaċi indaħlu fil-kultura tagħna ix-xewqa għall-mulej. Jekk mill-imħabba jarfuna, l-imħabba taħfer id-nubiet, l-imħabba toħloq realtà ġdida, l-imħabba tbiddel ir-reliġjon mis-struttura għal spiritu li jagħti l-ħajja. In-nisrani l-ikbar dnub bdejtu nispiċċa. Imma tant impressjonani din il-kwotazzjoni li jekk ma tgħix bl-enerġija tal-qawmien. Jekk xi ħadd lilna tagħna din il-qawwa kbira ta' Kristu mill-imwiet li jonfoħ fuqna isu arja, isu ossiġnu, isu bewsa u jagħtina l-Ispirtu tiegħu, ħudu l-Ispirtu Santu. Allura jġib magħhom id-dnubiet li jinħaffru li l-isna l-mod kif nitkellmu, l-mod kif nevanġelizzaw. Komunità magħluqa, komunità tellifa. X'kien irċiviet id-don tal-Ispirtu Santu kienet kapaċi tevanġelizza lil-dinja pagana. Dan il-kmandament kbir ta' Ġesu huwa l-enerġija tal-qawmien li bija aħna nistgħu nevanġelizzaw il-dinja pagana. Alexander Schmemann huwa teologu ortodoss li tant jimpressjonani fil-ktib tiegħu fuq l-Ispirtu Santu jgħid the aim, l-iskop tal-inkarnazzjoni. Ħaġi għalfejn Alla bat il-libnu fid-dinja kien biex jiena u inti nirċievu l-Ispirtu Santu. Ejjew dan l-Ispirtu Santu ma nirrifjutawx għax ħin jingħatanna il-kelma ta' Ġesu aħna nkunu nistgħu nwettquha.
Bil-wifa ħuti, jowroddu ħaj il-mulej tal-imħabba kbira tiegħu u dal-ispirtu li jiġi moti lilna, l-ispirtu tal-ewliet, ittina l-qawwa biex induru lejn Alla bl-umiltà u nitolbu t-talba li għallimna liben. Missierna, li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. U Alla tidejjem tista' kollox inrodulek ħajr li jibna ġi fid-dinja biex jatina id-don tal-ispirtu tiegħu li tajunna minn fuq is-salib x'ħinta ruħu għamel li aħna mal-Knisja kollha nitolbu għal dan id-don biex bekk aħna wkoll dan il-kmandament il-kbir u definittiv li ta' Ġesu fl-aħħar ikla tiegħu dan id-don inkunu nistgħu ngħixuh kif qalinna San Ġwan mhux bħala xi ħaġa tqila imma bħala xi ħaġa bħala l-aqwa don li jagħti Alla l-imħabba lejh u l-imħabba bejnietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u tinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, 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 alleluja. U b'dak l-innu sabiħ lil-Omna Marija f'dan ix-xahar ta' Mejju, ix-xahar iddedikat lilha, naslu fit-tmiem xandira oħra mis-Santwarju Nazzjonali tagħha tal-Madonna ta' Pinu hawnhekk fl-Arb Għawdex. U la darba qed nitkellmu fuq ta' Pinu, nfakrukom illi kull nhar ta' Erba' ikomplu l-erbat tal-Madonna ta' Pinu jew aħjar l-erbat ta' Santa Marija bitħejja għall-festa tal-Assunta. Kif tistgħu taraw fuq l-screens tagħkom id-dettalji, inħeġġukom sabiex issibu mument kull nhar Erba' u tiġu żuru lill-Verġni Mqazza Marija f'din id-dar tagħha f'dan is-santwarju tant għażiż għalina hawnhekk f'ta' Pinu fejn nippreżentawla wkoll it-talb tagħna għar-raj spiritwali universali tal-Knisja, il-Papa Leon 14 illi illum dalgħodu fi Pjazza San Pietru mexxa il-quddisa inaugurali tal-Ministeru Petrin tiegħu. Infakrukom ukoll f'appuntament importanti ieħor li għandna fid-djoċesi tagħna ta' Għawdex matul il-ġimgħa illi ġejja mument ta' ferħ għall-Knisja kollha f'Għawdex li hija l-ordinazzjoni presbiterali ta' Ħuna Dummetju Borġ mill-parroċċa tax-Xara. Il-ħamis li ġej fit-8 ta' filgħaxija inxandrulkom il-velja ta' talb mill-ground tas-Seminarju Minuri waqt li l-għada l-ġimgħa 23 ta' Mejju fis-6:30 ta' filgħaxija l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma imexxi l-ordinazzjoni presbiterali ta' Mettju.
Naturalment inħeġġukom min jista' biex ninaqdu fiżikament f'dawn il-momenti tant eżis ma' dan ħuna, imma dawk li ma jistgħux ikunu jistgħu anki jsegwuha fuq il-mezzi soċjali tad-djoċesi tagħna. Mill-bqija ma tfadlilna xejn ħlief ntukom appuntament għal bħallum ġimgħa il-ħadd li ġej is-sitħat tal-għid fis-6:30 ta' filgħaxija għal lezzjoni divina oħra mis-Santwarju ta' Pinu. Sakemm niltaqgħu dakinhar nixtiequlkom minn qalbna il-kumplament tal-lejla u l-ġimgħa it-tajba.